Aħna nemnu u konfidenti li pajjiżna għad għandu fej jikber, pajjiżna għad għandu fej jimmatura, pajjiżna għad għandu fej jimxi l-qoddim. Kien dan kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fi dialogu illi sar f'Boromla il-ħadd filgħodu fejn spjega li pajjiżna għadu żagħżugħ. 20 sena mill-isħubija mal-Unjoni Ewropea, 60 sena mill-kisba ta' Malta Indipendenti, 50 sena minn Malta Repubblika. Huwa proprju wara dawn il-kisbiet importanti li pajjiżna għandu bżonn gvern ġdid nazzjonalista li għandu rieda politika sabiex jibqa' jkabbar lil pajjiż żagħżugħ b'direzzjoni ċara. Bernard Grech spjega wkoll li l-Partit Nazzjonalista għażel it-tema Malta żagħżugħa għall-Kunsill Ġenerali għaliex pajjiżna jista' jkun mimli inizjattivi b'rieda politika li jirriżultaw f'opportunitajiet u tkabbir soċjali, kulturali, ta' valuri u ekonomiċi, fosthom billi joffri opportunitajiet li żgħażagħ sabiex jirnexxu f'pajjiżna. Intant, propju lejliet il-jum tal-budget tal-2025, Bernard Grech appella lil gvern sabiex ma jerġax jintaxxa il-kola, filwaqt li wieħed li gvern ġdid nazzjonalista mhux talli mhux ħajkun qed jintaxxa l-kola iżda se jkun qed jinċentiva wkoll lil ħaddiema self-employed fost ħafna miżuri oħra. Fejn spjega wkoll li gvern ġdid nazzjonalista dejjem se jibqa' jipprioritizza il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti wawċi kollu minn kull aspett. Fosthom dak li huwa l-aktar bażiku, is-saħħa u l-ambjent mill-eruq tal-familji Maltin u Għawċin. U għalhekk li saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jagħti valur li trobbija tal-ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna billi jgħin lill-ġenituri b'numru ta' miżuri. Fosthom billi naqqas il-parent rate tal-ġenituri sabiex iħallsu inqas income tax, jagħti allowance ġdida lill-ġenituri li ma jħallsux taxxa filwaqt li japplika rata preferenzjali ta' taxxa għal ġenituri sakemm it-tfal tagħhom ikomplu jistudjaw. Intant, Bernard Grech tenna li l-poplu dejjem miexi il-qudiem u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed imexxi l-pajjiż il-qudiem ukoll għaliex għandu rrieda politika illi jagħmel dan. Hemm bżonn li jimxi kulħadd il-qudiem u għalhekk ejjew flimkien din Malta żagħżugħa nagħtuha l-opportunitajiet biex l-isfidi inġibuhom suċċessi biex flimkien il-poplu kollu miż-żgħir sal-kbir ikun jista' iwettaq dawk l-opportunitajiet, il-ħolm u x-xewqat illi għandu f'ħajtu. Grazzi. Bernard Grech enfasizza wkoll li pajjiżna għandu jagħti valur lis-snajja u lill-arti billi jinħolqu opportunitajiet taż-żgħażagħ fis-settur tax-xogħol tal-id.